Tlet maġistrati ġodda u tlet imħalfin mistennija jiġu appuntati b'mod uffiċjali nhar it-tnejn. F'artiklu publikat mis-sit ta' Malta Today, iż-żewġ maġistrati li huma mistennija biex jieħdu l-kariga ta' imħallef huma l-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera, il-Maġistrat Anthony Vella u l-Maġistrat Grazio Mercia. Il-Maġistrat Anthony Vella fil-preżent qed jippresjedi l-inkjesta fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u aktar se jinħatar imħallef fil-qorti tal-familja. B'hekk dan ifisser li l-investigazzjoni fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia trid titmexxa minn maġistrat ieħor. Intant il-Maġistrat Grazio Mercia qed jissemma biex jisma' l-kawżi għal Għawdex filwaqt li l-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera se tippresjedi l-kawżi kriminali. Din tal-aħħar għadha kif ġiet appuntata fil-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja minkejja l-Oppożizzjoni li kien hemm mal-ħatra tagħha. Dan filwaqt li tliet avukati nisa se jiġu appuntati bħala maġistrati ġodda. It-tifla tal-eks maġistrat Dennis Montebello, Rachel Loporto Montebello, hija waħda minn dawk li mistennija jiġu appuntati. Sa ftit ilu kienet tokkupa l-kariga ta' chairperson tal-kumpanija pubblika Gozo Heliport Limited. Iż-żewġ avukati l-oħra li qed jissemmew li se jiġu appuntati maġistrati huma l-avukata Awċija Simon Grek u Estrid May Grima li sa ftit ilu kienet tokkupa l-kariga ta' segretarja tal-kumpanija tal-Gvern Malta Investments. Il-ħatit ta' tlet imħalfin u maġistrati se jitħabbru ġimgħat wara li ġie appuntat il-Prim Imħallef Joseph Azzopardi minflok l-eks Prim Imħallef Silvio Camilleri. Intant fuq l-istess ħatriet il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija qal li n-nies se jibqgħu xorta waħda ma jeqdewx bil-ħatriet li se jsiru mill-Gvern fil-qorti u se jibqgħu idumu sabiex issir ġustizzja fi żmien raġonevoli. Dan fil-waqt li mhux se jiġi indirizzat l-ammont tax-xogħol tal-maġistrati u għalhekk l-inkjesti fosthom dawk relatati mal-każijiet ta' korruzzjoni u l-każi tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia se jkomplu jaqgħu lura.